It-taħwit tal-Partit Nazzjonalista brabta mas suppost viżjoni ekonomika ta' eċċellenza tiegħu tal-slides baqa' jiddomina saħansitra anke wara replika tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech. Replika fejn kulħadd stenna li din il-viżjoni se tiġi spjegata f'aktar dettall, iżda minflok kulħadd baqa' jittama. Dan der ċar waqt il-konferenza l-Partit Nazzjonalista wara ir-replika tal-Kap barra il-Parlament, hekk kif One News bil-mistoqsijiet tiegħu ipprova jislet aktar dettalji dwar din il-viżjoni. Staqsejna mistoqsija sempliċi kemm hemm bżonn ħaddiema biex l-ekonomija taħt il-Partit Nazzjonalista tikber b'6%. Ivan Bartolo ta' 6pm l-ewwel qalinna li l-pjan tal-Partit Nazzjonalista biex l-ekonomija tikber b'6% u tibda tħalli r-riżultati ħajħu fit-tul. Partit Nazzjonalista il-pjan huwa fuq 8 snin minn meta aħna nkunu fil-gvern. Madanakollu konxu bin-nuqqas ta' tweġiba mill-ġdid għal mistoqsija tant sempliċi, sostna li fuq medda ta' 8 snin il-Partit Nazzjonalista ħajkollu iġib aktar minn 60,000 ħaddiem biex l-ekonomija tal-partit tiegħu tkun tista' tikber. Konna bżonn noħolqu fuq medda ta' 8 snin il fuq minn 60,000 job. Din ir-risposta waslet fl-istess waqt li l-istess Ivan Bartolo tkaża għax Gvern Laburista kabbar l-ekonomija ta' pajjiżna sena fuq sena. Sanittant, din mhux l-ewwel istanza fejn il-Partit Nazzjonalista wera nuqqas tarfin ekonomiku fl-aħħar jiem. Fil-fatt, f'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliema responsabbli mill-ekonomija u l-finanzi weħlu meta ġew mistoqsija dwar il-bażiku, jiġifieri kemm il-Partit Nazzjonalista se jkabbar l-ekonomija tiegħu bil-viżjoni tal-slides. Dakinhar bqajna mingħajr ebda risposta, ħlif min ifarfar fuq l-ieħor min ma jistax iwieġeb u min qalleb fuq il-mowbajl għar risposti.